il-mixja ta' Ġesù sal-qabar. Waqt l-ikla, Ġesù qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar u tefa l-ilma f'żinġla. U beda jaħser riġlejn id-dixxipli jixxittahomlhom bil-fardal li kien imħażżen bih. Imbagħad qabad ħobża, ratt il-ħajr, kisira u tom jieklu. Ekk ukoll għamel bil-kalċi wara l-ikla. Ġesù ta' spiss kien jinġabar f'dan il-ġnien mad-dixxipli tiegħu. Mar jitlob. Mela ħaġuda li kien sa jittra tih, għata soldati u għases minn il-qassis il-kbir u l-Farizin u marem bil-fanali u torċi u armi. Mela s-soldati il-fizzjal u l-ħases tal-lut qabdu l-Ġesù rabtuħ u ħaduħ għand Anna l-ewwel, ħaten Qajfa. Kien Qajfa li tali l-lut il-parir li jaqbel li jmut raġel wieħed għall-poplu. Imbagħad ħadu l-Ġesù mingħand Qajfa għall-ant Pilatu. Tom Pilatu jieħdu lil-Ġesù jisawtuħ u niżġu s-soldati kuruna tax-xewk u qegħdu ilu fuq rasu u libsuh libsa ħamra u kienu jiġu quddiemu u jgħidulu Islim għalik Sultan tal-Lud u kienu jagħtuh bil-ħarta. Għajjien bit-toqol tas-salib Ġesù waqaf l-art. Wieħed raġel x'mum minn ċirene ġie mitlub jgħin lil Ġesù jerfa s-salib. Mill-folla ħarġet mara u mesħitlu wiċċu. Mela ħadu l-Ġesù u mobbi bis-salib ħareġ lejn l-imkien jgħidulu l-Golgota fejn salbuh u 102 oħra, wieħed kull naħa u Ġesù fin-nofs. Kiteb Pilatu kidba u qiegħda fuq is-salib. Kien fiha miktub Ġesù Nazzerenu Sultan tal-Lud. Is-soldati meta salbu l-Ġesù ħadu l-biesu u qasmuhom u t-tunika għamluha bix-xorti. Għax Ġesù kellu laċċ, kien hemm kalċi mimli bil-ħall. Dawn xarbu sponza bil-ħall u aħluha f'tarf qasba u resqwilu lejn fommu. Wara tliet sigħat tal-agunija, Ġesù miet.
Illi raw li Ġesù kien diġà miet ma kissulux saqaħ. Imma wieħed mis-suldati nifittlu ġempu bil-lanza. Wara dan talab Giuseppe minn Arimatea lill-Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesù. Ġie wkoll Nikodemu. Ħadu mela l-ġisem ta' Ġesù u kebbuh fil-fsieq bil-fwejjaħ u difnuh f'qabar ġdid fil-qrib.